Gian Paul Azzopardi, xufir ta' trailers ta' 30 sena, residenti Bormla, u Rowan Azzopardi ta' 26 sena mill-Belt Valletta li jaħdem bħala deliveryman inżammu arrestati wara l-instabu fil-pussess ta' kwantità ta' droga li ma kienitx għall-użu esklusiv tagħhom. Qudiem il-qorti tnejn wara nofsinhar, l-imputati wieġbu mhux ħatja għall-akkużi miġjuba kontrihom, filwaqt li ma saret ebda kontestazzjoni għal validità tal-arrest. Huma ġew arrestati l-ħadd filgħodu f'operazzjoni delikata fejn instabu fil-pussess ta' aktar minn 100 qartas. Allegatament droga kokaina. Fil-qorti intqal kif huma ġew arrestati mill-Pulizija ta' kontra droga fi Snekbar fil-Ħamrun. Dan filwaqt li nstab għandhom pouch b'sachets ta' droga kokaina, kannabis u eroina kif ukoll flus kontanti. Fi stqarrija mill-Pulizija, ingħad li żewġ persuni kienu qegħdin jiffrekwentaw l-akwati ta' Triq Manuel Magri fil-Ħamrun, fejn allegatament kienet jsir it-traffikar ta' droga. Minn tfittxija ulterjuri li saret mill-Pulizija ġew elevati xi dokumenti u f'residenza oħra instabu qratas suspettati tal-kokaina u l-eroina flimkien ma' madwar 20,000 euro fi flus kontanti. Azzopardi ġie mixli wkoll li rrenda ruħu riċedif naqas milli ħares il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest imposti mill-qorti kif ukoll brejati ta' ħasil ta' flus. Fil-fatt, l-qorti ordnat li friżar tal-assi tal-imputati u li dawn ma jistgħux jiġu trasferiti bid-difiża tilmenta potenzjal diskriminazzjoni brabta ma li friżar tal-assi tal-imputati. L-avukati Jose Herrera u Alex Sherry Herrera għamlu talba ħelsin mill-arrest li iżda ġiet oġġezzjonata mill-prosekuzzjoni li argumentat li dawn rejat li jista' jġib miegħu priġunerija effettiva. Dan filwaqt li jingħad li għadha ma ġietx eskluża l-possibilità ta' organizzazzjoni kriminali, tant li għadhom għaddejjin investigazzjonijiet fuq terzi persuni. Il-prosekuzzjoni tkellmet ukoll dwar il-possibilità ta' intraċċ tal-provi u l-fatt li wieħed mill-imputati kiser il-kundizzjonijiet tal-ħelsi mill-arrest imposti fuqu. Min-naħa tad-difiża intqal li instabet biss ċavetta tal-appartament li mhuwiex tal-imputat, kif ukoll li l-ammont li allegatament instab fil-pussess tal-imputati u wieħed minimu. Intqal ukoll kif wieħed mill-imputati u missier ta' 3 tfal u jgħix mommu, filwaqt li m'hemmx biża' li dawn jaħarbu mill-pajjiż anke l-fatt li huma Maltin. Id-difiża qalet ukoll kif il-kondotta ta' wieħed mill-imputati hi pjuttost nadifa. Minkejja dan, il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Marzen Farrugia ċaħdet it-talba għal ħelsien mill-arrest.